Il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija Angelo Gafà wera rrieda u qed jieħu pass fid-direzzjoni tajba fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. Għal dan l-editorjal ta' The Malta Independent kif kellu kumenti pożittivi dwar kif il-Korp tal-Pulizija qed jikkomunika mal-midja taħt it-tmexxija ta' Gafà. L-Independent faħret il-mod kif il-Pulizija trattat il-każ ta' Melvin Toma tal-ġimgħa li għaddiet u f'inqas minn 12-il siegħa wara li ddaħħal l-isptar, il-Kummissarju tal-Pulizija indirizza lill-ġurnalisti f'konferenza tal-aħbarijiet. Ta' kuljum il-Pulizija toħroġ stqarrija b'aġġornament mediku dwar saħħet Toma sabiex tkun trasparenti mal-pubbliku. L-attitudni li ħal-korp li jkun miftuħ mal-ġurnalisti iżżid aktar fiduċja u l-pubbliku jkun aktar infurmat dwar dak li jkun għaddej fil-korp u meta jinqala xi inċident, il-pubbliku jkun infurmat, qal l-editorjal. L-editur tal-Independent innota wkoll li fejn il-Pulizija qabel kienet tibgħat stqarrija meta jiġri xi inċident kbir, illum il-ġurnata fuq is-sit tal-inċident qed ikun hemm il-kelliem mal-Pulizija sabiex ikun jista' jagħti d-dettalji lill-ġurnalisti.